Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej: għannu bil-ferħ għal Ġakob, selmu lill-ewlien fost il-ġnus, xandru, faħru u niedu, il-mulej salva l-poplu tiegħu, il-fdal ta' Iżrael. Arani, se nġibhom minn art it-tramuntana, niġborhom minn truf l-art. Il-kol kemm huma, l-omja u t-sopob, in-nisa bit-tfal u n-nisa fil-ħlas. Kotra kbira terġa' lura hawn. Jiġu bil-biki, imma nfarraġhom jiena u nġibhom lura. Immexxihom lejn l-maġieri, minn modi jitwatja biex ma jitfixklux, għax jien missiera għal Iżrael u Efraim u ibn il-kbir. Kbir femilu il-mulej magħna? Meta l-mulej reġġa' lura l-imjasra ta' Sijon, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk imtela fomna u blajat ta' ferħ il-sienna. Kbir femilu il-mulej magħna? Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus: kbir femilu l-mulej magħhom? Kbir femilu l-mulej magħna? U aħna bil-ferħ imtlejna. Kbir femilu il-mulej magħna. Biddel mulej xortina bħal widien ta' negeb. Dawk li jiżirgħu fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ. Kbir femilu il-mulej magħna. Huma u sejrin imorru jibku, iġorru iż-żerrija għażrieħ, iżduma u ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru l-qatet f'idejhom. Kbir femilu il-mulej magħna. Qari mill-litra lill-Lut. Kull qassis il-kbir meħud minn fost il-bnedmin u mqija tal-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla biex joffri doni u sagrifiċċji għad-dnubiet. U dak li jista' jgħader il-dawk li ma jafux u li jiżbaljaw għax huwa mlibbes bid-djufija u minħabba f'hekk għandu joffri sagrifiċċji għad-dnubiet tiegħu wkoll bħalma joffrihom għad-dnubiet tal-poplu. Ħadd m'għandu jieħu bideħ dal-ġieħ għalih innifsu, imma biss min hu msejjaħ minn Alla. Sewwa sew kif kien imsejjaħ Aaron. Għax hekk ukoll Kristu ma tax lilu nnifsu l-ġieħ li jkun il-qasas il-kbir, imma dan tawlu Alla li qallu: ibni int, illum jien nissiltek. U kif jgħid ukoll band oħra: int qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Alleluja, alleluja, is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien ħireġ minn Ġeriko flimkien mad-dixxipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies, kien hemm wieħed tal-lab għama jismu Bartimew, bin Timew, bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq. Dan, meta semma li kien Ġesu ta' Nażaret, qabad jgħajjat u jgħid: Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot, imma aktar beda jgħajjat: bin David, ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u qal: sejħulu. Huma sejħu l-lama u qalulu: għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabeż fuq riġleħ u mar ħdejn Ġesu. U Ġesu kellmu qallu: xi trid nagħmillek? Li nerġa' nara Rabbuni, wieġbu l-ama. U Ġesu qallu: mur, il-fidi tiegħek fejqitek. U minnu fih raġa' beda jara u baqa' miexi warah fit-triq. Danu 30 ħadd ta' matul is-sena. U llum Ġesu jagħmel miraklu. Id-dixxipli ta' Ġesu ftakru sew għax nafu saħansitra l-isem tal-persuna li jufejjaq: Bartimew. L-istorja sseħħ f'Ġeriko, belt fil-lvant ta' Ġerusalem. Fit-Testament il-Qadim, l-Iżraeliti kienu ġarfuha bil-qawwa ta' Alla. Ġeriko is-simbolu ta' dnub li Alla jfarrak. Mela bil-qiegħda mal-ħajt ta' Ġeriko kien hemm raġel ama, Bartimew, jittallab. L-ama wkoll huwa simbolu. Bħal dan ir-raġel aħna qed ngħixu f'dinja ta' dnub u ma nistgħux naraw ir-rieda ta' Alla.
Din il-problema ma nistgħux insolvu waħedna, ma nistgħux inġibu lilna nfusna naraw. Jeħtieġ nittalbu lil Ġesu biex jenna bħalma jagħmel dak l-ama. Jgħidlu, Ġesu bin David, ikollok ħniena minni. Fil-verità, aħna kull ġimgħa ngħidu xi ħaġa simili fil-quddiesa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Imma kemm hu diffiċli nammettu li ma nistgħux nirranġaw lilna nfusna. Nipprovaw iva, infittxu kodba biex jgħinuna, immorru vaganzi u naljenaw rasna b'gadgets u logħob li naħsbu li ħajferħuna, jagħmluna differenti jew aħjar. Ħadd ma jrid jittallab l-għajnuna u dan naraw fil-Vanġelu. Il-folla ma ħaditx pjaċir meta dan ir-raġel beda jgħajjat lil Ġesu aktar x'ħasbu li kienet ħaġa tal-mistħija għal dak l-ama li jittallab l-għajnuna u jdejjaq lil Ġesu jgħidulu biex jiskot. Imma Bartimew ma jaqtax qalbu għax jaf minnu Ġesu. Ġesu jissejjaħ lil Bartimew u lilna meta Ġesu jistaqsih xi trid nagħmillek u jwieġeb li nerġa' nara Rabbuni. Bil-fidi, aħna wkoll nistgħu nirċievu l-fejqan u nibdew naraw. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!